Is-settur privat qed ikompli jkun importanti ferm biex jinħolqu aktar impjiegi f'pajjiżna. Tixhed dan l-aħħar statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Meta mqabbel ma' frar ta' sena li għaddiet, il-persuni jaħdmu full-time fi frar ta' din is-sena żdiedu b'6,622 persuna. Dan ifisser żieda ta' 4.1%. Dan ifisser li l-persuni jaħdmu full-time illum ilaħqu l-173,549 persuna. Konsiderevoli wkoll it-tnaqqis fin-numru ta' persuni jirreġistraw li fuq medda ta' sena niżel b'1563 persuna. Tul l-istess perjodu, il-persuni jaħdmu fil-privat iżdiedu b'6,180 u dawk fis-settur pubbliku b'442. Analiżi tan-numri minn Marzu 2013 ukoll turi kemm is-sem tas-settur privat kien kruċjali biex inkisbu dawn ir-riżultati fil-qasam tal-impjiegi. Minn Marzu 2013 sa frar ta' din is-sena fis-settur pubbliku żdiedu biss 2000 ruħ, ħafna minnhom fuq isma' importanti bħal-edukazzjoni u s-saħħa. Fl-istess perjodu s-settur privat żied 9,000 persuna.